L-għażla ta' nhar is-Sibt hija waħda importanti ħafna għaliex biha nkunu qed niddeċiedu l-futur għal 5 snin li ġejjin. Ninsabu f'mument fejn ma nistgħux inbidlu d-direzzjoni tal-pajjiż u għalhekk fid-9 ta' Marzu trid issir l-aħjar għażla għaqlija. Hekk stqarr il-Prim Ministru Kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi f'Taslima meta indirizza il-5 mass meeting f'din il-kampanja elettorali meta deħlin fl-aħħar ġimgħa qabel il-vot importanti ta' nhar is-Sibt. Meta tmorru tivvutaw fid-9 ta' Marzu, ftakru li l-vot tagħkom jista' jfisser jew li niqpaw għaddejjin fid-direzzjoni tajba jew li npoġġu dik id-direzzjoni f'riskju għalikom. Imma jiena għandi fiduċja fil-vot tagħkom favur il-Partit Nazzjonalista. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru reġa' tkellem għal ħin twil dwar ix-xogħol u l-ħolqien ta' aktar jobs u opportunitajiet għaż-żgħażagħ. Fid-9 ta' Marzu meta tmorru timmarkaw il-karta tal-vot, żommu quddiem għajnejkom illi l-kulur aħmar ifisser qatt u l-kulur blu ifisser xogħol. Il-kulur aħmar ifisser qatt u l-kulur blu ifisser xogħol. Lorenz Gonzi saħaq illi wara 8 ġimgħat ta' kampanja għadna ma nafux x'inhi r-roadmap tal-Labor. Huma jitkellmu b'roadmap u meta ssaqsihom imma x'inhu da roadmap ħadd ma jgħidlek. Imma aħna ħanajdilkom fil-5 snin li ġejjin sa nibnu skola sekondarja ġdida tas-Subien f'Raħal il-ġdid. Skola sekondarja tal-bniet fil-Ħamrun. Skola sekondarja tas-Subien fil-Ħamrun. Skola sekondarja tas-Subien f'Pembroke. Skola primarja f'Marsa Scala. Skola sekondarja tas-Subien fil-Ħamrun. U sa sena 2020 inkunu tajnikom 5 skejjel ġodda fjamanti għal uliedkom. Ġodda fjamanti. Indirizza wkoll il dawk preżenti f'Taslima l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, illi min-naħa tiegħu wkoll tkellem dwar l-importanza tal-vot ta' nhar is-Sibt li ġej. Biex nibqgħu fid-direzzjoni tajba jeħtieġ li nhar is-Sibt noħorġu biħġarna u nivvutaw għal Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil wassal messaġġ għal dawk il-persuni illi forsi jinsabu diżappuntati minħabba xi nuqqas mill-Partit Nazzjonalista, fejn saħaq illi dawn l-individwi għandhom iħarsu wkoll lejn l-interess nazzjonali għaliex jekk jirbaħ il-Partit Nazzjonalista jirbħu huma wkoll. Qiegħed nagħtikom l-impenn personali tiegħi li kemm jien kif ukoll il-Partit Nazzjonalista se nkunu hemm għalikom mhux sad-9 ta' Marzu imma anki wara id-9 ta' Marzu. Huwa rrefera anke għal pajjiżi Ewropej li jażlu li jkollhom bidla fid-direzzjoni li jażlu tmexxija soċjalista u spiċċaw baqgħu deħlin ġol ħajt. U jekk f'dawn il-pajjiżi kollha li qabdu li bidlu d-direzzjoni u qabdu triq li jrid joħodna l-Partit Laburista baqgħu deħlin ġol ħajt. Jiena ngħid li jekk nhar is-Sibt il-poplu Malti jażel gvern Laburista, pajjiżna wkoll jaqbad it-triq tan-niżla u jispiċċa gas dawn. Għax lil min tafu tistaqsix għalih. Dwar Ċipru u d-diżastru ta' tmexxija soċjalista tkellem ukoll il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Ċipru illum kif qalilkom Simon daħal gas dawn ġol ħajt. Imma Malta le, Malta baqgħet saħħitha. Malta baqgħet saħħitha. Tul dan id-diskors il-Prim Ministru għamel referenza għal mod kif irid jaħdem il-Partit Nazzjonalista jekk jirbaħ il-fiduċja tal-poplu fejn stqarr illi jrid ikun eqreb tan-nies u min għandu raġun jingħatalu mingħajr ħafna ħela ta' ħin. U ħanamilha ċara dan il-messaġġ ikun messaġġ ta' gvern sħiħ. Kull min jokkupa kariga pubblika irid ikun lest li jintrabat ma' dan il-mod ta' kif nittrattaw man-nies.
Fit-tmiem il-mass meeting, il-Prim Ministru wassal messaġġ sabiex ikompli jinxteret il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista, messaġġ ta' persważjoni qabel il-vot tad-9 ta' Marzu. Fid-9 ta' Marzu tridu tmorru il-lejla minn hawn sad-9 ta' Marzu ħantikom din il-biċċa xogħol. Jiena u sħabi tajtuna biċċa xogħol fil-5 snin li għaddew, ħantikom biċċa xogħol għal 5 ijiem li ġejjin. Sibuli dawk it-tnejn min-nies, ipperswaduhom ħbib tiegħi, u mbagħad flimkien kollox possibbli. U mbagħad futur fis-sod, u mbagħad xogħol, saħħa, edukazzjoni għalina, għal uliedna u għal pajjiżna. Il-mass meeting ta' Sliema kien dominat minn entużjażmu kbir min naħa tal-folla il ħonqot kull rokna ta' Dingley Street u Dingley Circus, partikolarment il-folla kbira ta' żgħażagħ illi laqgħu b'entużjażmu lil Prim Ministru li fil-bidu tal-meeting niżel ukoll man nies preżenti. Robert Cremona għal Net News minn ta' Sliema. Max tuttana, mux